L-inflazzjoni f'pajjiżna żdiedet drastikament meta wieħed iqabbel is-sena li għaddiet mar-rati ta' din is-sena. Fil-fatt, statistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li l-inflazzjoni li f'Jannar tas-sena li għaddiet kienet ta' madwar 0.8% din żdiedet għal aktar minn 1.1% f'Jannar ta' din is-sena. Ir-rata baqgħet tiżdied ukoll matul is-sena biex f'Lulju li għadda kienet irreġistrata f'livell ta' 1.68%. L-istatistika turi li l-ogħla rati tal-inflazzjoni f'pajjiżna kienu rreġistrati fl-ikel bi 3.77% u l-akkomodazzjoni brata ta' 2.11%. Dan ir-rapport isegwi rapport ieħor li ħareġ fl-aħħar jiem u li ħares lejn ir-rata tal-inflazzjoni tal-Unjoni Ewropea u taż-żona euro. Dan tal-aħħar kien sab li Malta hija fost wieħed mill-pajjiżi brata ta' inflazzjoni ogħla mill-medja, tant li f'Lulju pajjiżna reġistra rata ta' inflazzjoni ogħla minn 15 mit-28 pajjiż fil-blokk Ewropew. Skont dan ir-rapport pajjiżna reġistra rata ta' inflazzjoni ta' 1.8% għal dan ix-xahar, filwaqt li l-medja fiż-żona euro kienet ta' 1%. Malta żammet max-xejra tal-aħħar xhur fejn l-inflazzjoni komplet tiżdied b'mod drastiku. B'mod prattiku, l-inflazzjoni tirħas l-aktar fil-ħajja ta' kuljum bl-aktar żiediet riċenti f'affarijiet bażiċi bħal ħobż, il-ħalib, il-fjuwil u l-mediċini l-aktar li joqtu ħażin il-bwiet tan-nies.